Wara ġurnata xogħol fi staġun qalil tas-sajf, l-ewwel ħaġa li bosta jfittxu hija doċċa friska jew tazza ilma kiesħa. Madankollu bosta jistaqsu x'jista' jiġri li kieku l-pajjiż kellu jesperjenza problemi fil-produzzjoni u d-distribuzzjoni tal-ilma, l-aktar meta nqisu l-fatt li ngħixu f'pajjiż bi klima sħuna u b'ħafna nixfa tant li l-biċċa kbira tal-ilma jiġi minn bosta impjanti tar-reverse osmosis. Iżda bil-ħidma li saret mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, ir-riserva tal-ilma f'Malta tinsab mimlija kważi kollha. Għal dan l-uffiċjal tal-operazzjonijiet tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, Stefan Riolo, hekk kif spjega li r-riserva tal-ilma hija mimlija sa 97%. Huwa spjega kif dan huwa ta' benefiċċju għal residenti Maltin u Għawċin f'każ ta' problemi kbar fil-provvista tal-ilma. Meta għandek ir-riservi kważi qed ifuru, meta għandek ir-reservoirs mimlijin kollha, għandek ċans li jekk jiġri xi ħaġa tista' tinvestiga, jagħtik ċans li taħdem u ssib il-problema x'inhi u ovvjament il-pajjiż ma jkunx compromised mill-ammont ta' ilma. B'hekk minkejja l-isfida li l-Maltin dejjem batew biex jirnexxilhom isibu ilma tajjeb biżżejjed biex jgħixu, il-provvista tal-ilma f'Malta illum il-ġurnata hija saħansitra iktar sigura u effiċjenti minn dik ta' pajjiżi barranin. Pajjiżi oħra vera jkollhom ħafna xemx pereżempju għal ftit ġimgħat u temperaturi għalin għal ftit ġimgħa jew tnejn, dawn ikollhom xita kuljum, però f'sitwazzjoni fejn toħroġ dik in-naqra xemx jibdew ma tistax taħsil il-karozza, ħawż ben, jkun hemm panic station ġifieri kbira. Aħna grazzi Alla maħniex qegħdin f'dan is-sitwazzjoni. We're very well cared, Avoria hija country li hija stressed. Is-Sur Riolo żied jiżvela kif nhar Santa Marija kien l-iktar jum fis-sena li matulu ġie smat ilma fil-Gżejjer Maltin. Fil-fatt, fil-15 ta' Awwissu biss, f'Malta ġew ikkonsmati madwar 70 miljun litru ta' ilma. Ta' kull sena huwa fenomenu li kull sena ġifieri għalina Santa Marija l-pik tal-konsum tagħna. Imma ovvjament hemm ħafna turisti, ħafna nies hija festa kulħadd ikun id-dar, hemm sħana, l-ammont tal-ilma li jintuża huwa kbir ħafna. Is-Sur Riolo qal li minkejja riserva b'saħħitha ta' ilma li għandu pajjiżna llum narfu nibżgħu għall-ilma għax kif ilna snin intennu kull qatra tott. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.